Quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi komplit tinstema' xhieda b'rabta mal-każ ta' korruzzjoni floti tal-kuntratti taż-żejt mill-Enem Malta. L-erba' filgħaxija kien imiss lil Tonio Fenech li meta kien ministru għamel xi żmien responsabbli mill-Enem Malta. U għanfex f'attakk fuq il-ftehim ta' hedging li firma l-gvern preżenti u li qed iwassal għar-roħs fil-prezzijiet tal-fuel. Intant sostna li l-każ ta' korruzzjoni floti tal-kuntratti taż-żejt mhux riżultat li ma kinux jinżammu minuti fil-laqgħat fejn kien jiġi deċiż loti tal-kuntratti taż-żejt. L-eks ministru nazzjonalista Saħan Sitra qal li r-riżultati li qed tikseb l-Enem Malta issa huma l-frott tal-ħidma li jagħmel il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Sa dan it-tant iktar kmini xedet ukoll Mart George Farrugia, fejn għall-aktar minn darba kienet evaziva l-mistoqsijiet li kienu qed jagħmlu deputati min-naħa tal-Gvern. Keti Farrugia sostniet li ma tiftakarx kemm il-darba ltaqgħet ma' Lorenz Gonzi bejn l-1995 u l-2008, is-sena meta kitbet l-email lil Lorenz Gonzi fejn talbitu appuntament personali għal żewġa George. Keti Farrugia qalet li l-laqgħat ma' Lorenz Gonzi kienu ftit u seħħew waqt attivitajiet soċjali. Minkejja din id-dikjerazzjoni ta' Keti Farrugia fl-email lil Lorenz Gonzi hija użat lingwaġġ personali ħafna li normalment jintuża ma' persuni ta' ġewwa. Fil-fatt hija rreferita għal żewġa bħala George biss u ma ħasset l-ebda bżonn li tinkludi l-kunjom, fil-waqt li Saħan Sitra semmit l-itfal tagħha fl-email lil Gonzi. Ikkonfrontata b'dawn il-fatti fl-email mibgħuta minnha stess, Keti Farrugia sostniet li mhijiex tifhem għala qed tingħata daqshekk importanza għal-lingwaġġ li għażlet li tuża mal-Prim Ministru ta' dak iż-żmien.